B'investiment ta' 6 miljun euro ġiet inawgurata l-ewwel fażi tal-binja tal-Istitut tal-Inġinerija u Trasport fil-Kulleġġ Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-EMCAST f'Raħal Ġdid. Binja mifruxa fuq medda ta' 10,000 metru kwadru b'faċilitajiet għall-istudenti b'31 kamra għal-lezzjonijiet u 19 il-workshop. Binja ta' 6 sulari li llum hemm nofsa tiffunzjona u li mistennija titlesta kollha għall-aħħar ta' Settembru. F'din l-inawgurazzjoni il-Prim Ministru Joseph Muscat innota kif issa l-istudenti tal-inġinerija li jgħoddu mal-1300 għandhom binja ġdida, flessibbli u dedikata b'apparat u faċilitajiet apposta għat-tagħlim u t-taħriġ tagħhom. Dan fid-dawl ta' suq tax-xogħol f'pajjiżna li qed ikompli jitlob għal iżjed ħaddiema kwalifikati fosthom inġiniera. Innota kif fl-aħħar żmien issolvit il-kwistjoni tal-warrants tal-inġiniera li jkunu ħarġu mill-EMCAST biex anke dawn ikunu rikonoxxuti b'warrant inkluż dawk li diġà gradwaw. Innota kif din l-okkażjoni l-EMCAST nieda l-istrateġija tiegħu għas-snin 2019-2021 b'86 mira għas-snin li ġejjin. Bilan li fost l-oħrajn jolli l-kwalità tat-tagħlim u jitwessaw l-imsieħba tal-kulleġġ. Ridna u rridu nwasslu l-messaġġ li din hija istituzzjoni tal-ewwel livell l-EMCAST. Fil-verità m'għandna l-ebda tip ta' istituzzjoni f'pajjiżna li huwa tat-tieni jew tat-tielet livell. U bl-investiment kollu li qed jsir hawnhekk naħseb li dak qed jitwassal dak il-messaġġ. Il-prinċipal tal-EMCAST, il-professur James Kallejja, spjega li hemm rieda minn dawk kollha involuti biex il-kulleġġ jibqa' joffri l-aqwa għall-istudenti u l-ħaddiema tiegħu. L-iskop tagħna huwa li nattiraw iktar żgħażagħ għal dawn is-setturi li qed jikbru fil-pajjiż hemm bżonn ħafna iktar ħaddiema u biex nattirawhom irridu jkunu qegħdin jitgħallmu f'ambjent illi huwa avvanzat, f'ambjent li l-apparat huwa l-iktar wieħed avvanzat li jista' jkollok f'dawn is-setturi. Il-prinċipal tal-kulleġġ innota kif il-ħitan ta' ġewwa ta' din il-binja ma ġewx miksija u l-komunikazzjonijiet huma kollha mikxufa biex iservu ta' eżempju ċar għall-istudenti tal-inġinerija li jkunu qed jitgħallmu u jitħarġu fiha. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia innota l-investiment qawwi fl-edukazzjoni li hu possibbli permezz ta' kofinanzjament minn fondi Ewropej. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolos sostna li l-futur ta' pajjiżna jiddependi mill-ħiliet tal-ħaddiema tagħna u fl-aħħar snin l-EMCAST għamel żvilupp sostanzjali u qed joffri korsijiet u taħriġ rikonoxxut u tal-ogħla livell. Fl-istess waqt tenna l-importanza tal-inklużjoni fis-soċjetà u s-sistema edukattiva tagħna dan anke fid-dawl li l-għajxien ta' pajjiżna u bbażat fuq ir-relazzjoni tajba mal-bqija tad-dinja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.